Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Bosta anzjani li jgħixu f'residenza privata f'Taslima setgħu jerġgħu jġeddu l-memorji ta' tfulithom u żożidhom f'attività mhux tas-soltu. It-tim tal-futbol Taslima Wanderers ta' taħt 17-il sena naqdu magħhom fir-residenza tal-anzjani fejn mhux biss taw xut jew tnejn bil-ballun magħhom imma anke nislulhom bissima fuq fomhom. Il-coach tat-tim Matthew Grish titkellem ma' One News dwar kif attivitajiet bħal dawn jgħinu mhux biss lill-anzjani iżda wkoll għal dawn iż-żgħażagħ biex jitgħallmu jkunu ta' kontribut b'mod differenti fis-soċjetà. Għalina għatfall tagħna f'dal każ huma tfal ta' taħt 17-il sena huwa importanti ħafna li nagħlmuhom il-valur importanti tal-ħajja illi l-klabb tagħna mhux neċessarjament jifoka biss fuq il-futbol imma nħeġġuhom sabiex jaraw l-importanza illi jkunu tajbin man-nies illi jingħaqdu sabiex ikunu jagħtu feedback il-tajb ħafna lill-komunità għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-karriera ta' futbol hija ftit snin imma jridu jkunu żgħażagħ tajbin fis-soċjetà tagħna. L-anzjani bbużieqa f'idejhom jisfnu jdoqqu mal-mużika għattaw ftit sigħat ma' dawn iż-żgħażagħ bi wħud anke qamu jagħtu xutt il-ballun bħalma kienu jagħmlu meta kienu żgħażagħ huma. Tkellimna wkoll ma' wħud mill-anzjani fejn kien hemm min esprima l-apprezzament tal-attivitajiet bħal dawn u oħrajn anke rrakkuntaw xi memorja tal-passat fosthom meta kienu jilagħbu l-futbol huma. Ejja kont nilgħab il-futbol. Kont nilgħab. Right wing, number 7. Ma Slima dejjem. Taħdu pjaċir ħafna, speċjalment ir-raġel. Peress li kien jilgħab il-futbol. Allura għalih tarħan għax qed jilgħab il-futbol għad ibis il-ballun. Ma Slima, dejjem ma Slima. Illum għandhom opportunità mhux bħalna. Għandna konna nagħtu żalbun tal-futbol intuħ il-Gris. Il-futbol intuħ billat ikollu l-lazzijiet kienu farkinna rasna. Dim mod ieħor illum il-futbol qed jilagħbuh fl-iskola mhux bħal magħna dilettanti aħna anke chewing gum konna nħallsu għalija biex jiena kien jitrenjana Viktor Xerri dak iż-żmien. Intant minkejja d-differenza fl-età, ir-rispett bejn l-anzjani u żgħażagħ der fis-sħiħ tiegħu meta flimkien għaddew il-ħin iċabxbu lil xulxin wara gowl u jitbissmu bejn ċajta u oħra.